Fl-Arb Għawdex it-tellet infjorata fil-pjazza bit-tema nilqawkom fostna Arb Għawdex biex jintwerew il-prospettivi ġodda wara żmien tal-COVID-19 u kulħadd jibqa' pożittiv fix-xhur illi ġejjin. Din tħadmet mill-grupp volontarju Infjoraturi Arb li għandu rabtiet ukoll mal-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Infjorata. Id-disin tal-infjorata ta' din is-sena sar mis-Sur Michael Bajjada. Is-Sindku tal-Arb David Papaġu spjega li din is-sena l-infjorata saret bil-melħ ikkulurit. Għamilniha bil-melħ għaliex minħabba restrizzjonijiet li kienu imposti fuqna ma stajniex naħdmu fil-viċin ħafna, allura ridna bil-fors li insibu mezz kif fil-waqt li niċċelebraw il-festa u fl-istess ħin inżommu tradizzjoni tal-infjorata inżommu wkoll il-regolamenti u dawk il-dettalji li kienu qed ituna min-naħa tad-Dipartiment tas-Saħħa. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li din l-infjorata se sservi ta' attrazzjoni turistika hekk kif issa fetaħ ukoll l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Fil-fatt hemm il-ħsieb illi din tibqa' għal-wiri tul is-sajf. Però aktar minn hekk ukoll tilqa' lil dawk is-sajt turisti kollha li ser ikunu qegħdin iżuru lil Għawdex b'mod partikolari wkoll ir-raħal tal-Arb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.